Bejn l-2015 u l-2017 Malta waqgħet 12 post f'dak li jissejjaħ il-Corruption Perception Index ippubblikat kull sena minn Transparency International. Fil-waqt li fl-2015 Malta kienet fl-34 post, fl-2017 niżlet fis-46 post. L-indiċi għall-2017 kien ippubblikat l-4 fil-għaxija u fih Malta tokkupa 46 post, wieħed il-fuq minn sena qabel l-2016 meta kienet fis-47 post. Ftit ta' xorilu Transparency International ħabbret li kienet irrevedit xi ċifri għall-indiċi tal-2014 u l-2015. Bekk fl-2015 Malta kienet fl-34 post u mhux fis-37 post kif kien tħabbar oriġinarjament. Dan ifisser li fl-2016 fil-verità Malta ma kienx waqgħet 10 postijiet mis-sena ta' qabel iżda 13 il-post. Mill-indiċi għal-2017 ippubblikat din il-ġimgħa jirriżulta wkoll li Malta tinsab fil-21 post fost il-pajjiżi msieħba fl-Unjoni Ewropea. Jiġifieri hemm 20 pajjiż qabilna u 7 biss warajna li huma l-Italja, is-Slovakkja, il-Kroazja, il-Greċja, ir-Rumanija, l-Ungerija u l-Bulgarija. Din il-pożizzjoni ta' Malta fost il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea trid tittieħed fil-kuntest tal-għajta tal-Partit Laburista li kien jgħid li rid jagħmel lil Malta l-ewwel fl-Ewropa u tal-għajta l-oħra li dan hu l-aqwa żmien għal pajjiżna.